Il-ħamsa ta' ottubru ta' nall-erba' li għadda. Eżis u lidi u lidi ta' qalbi. Qalbi u qalb ibni Ġesu miġwin ħafna. Tistaqsu biex ħarsu madwarkom. Ħarsu lej il-medda ta' dinja. X'inhu jseħħ u lidi? Gwerer, ġlied, violenza, adulterji, drogi, suwiċidi, til bla doġġ. Kif jista' xi ħadd tineħħi l-ħajja ta' ħaddieħor? B'mod speċjali bla bord. B'hekk hija mod ġuwa qalbna u lidi. Nerġa' ntenni llum ukoll kontra l-abort. Qed nafżawkom diġà minn qabel. Qed jibatni ibni Ġesu interraq f'din il-gżira bħalma mill drabi oħra. Qed ngħidilkom x'jista' jiġri f'pajjiżkom. Ħejju ruhkom bil-lest bħalma jħejji ruħu soldat sejjer għall-gwerra. Tħejjew u ħejju lill-oħrajn ta' madwarkom. Ħalli ma jaqgħux fin-nasba. Iva u lidi jaħdmu. Aħdmu ħalli l-abort jibqa' l-bogħod minn pajjiżkom. U lidi. Ejnuni, nitlobkom. Intom tistgħu taħdmu bit-talba tar-Rużarju. Nerġa' ngħidilkom u lidi. Qed nafżakom kmieni minn żmien qabel. Ejnuni, ħalli l-abort jibqa' l-bogħod minn pajjiżkom. Għedtilkom jien li bid-divorzju tkunu ftaħtu l-bib għal kollox u lidi. Issa dan imiss. L-abort minn nies bla kuxjenza. Nies qalbhom iebsa li minn għalihom iridu l-ġid lis-soċjetà. Nerġa' ngħidilkom, anzi nitkarbilkom. Ejnuni u lidi, ejnuni. Tħallux li Satana jinqeda b'ċerti nies. Jużhom u jilbsu maskri oħra biex ma jinarfux x'inhuma u biex lilkom ma jaħsadkomx. Iva u lidi, ejdu r-Rużarju u ġelu lil ħaddieħor jgħid ir-Rużarju. Grazzi tal-li smajtu sejħa tiegħi.